B'investiment ta' €9 miljun mifruxa fuq 5 sulari ġiet inawgurata showroom ġdida tal-għamara tal-kċina f'Santa Venera. Il-kap eżekuttiv tal-Sadi Fino spjega li l-kumpanija privata twaqfet f'Malta f'Awwissu tal-2017 u minn dakinhar l-hawn ma ħarsux lura biex waslu għal ġurnata li fiha il-ħolma tagħhom saret realtà. Xhur kbar ta' xogħol li fl-aħħar rajni jirrealizza u bdaw in-nies kollha hawnhekk ukoll li qed jgħinuna jituna kuraġġ biex il-futur inħarsu lejh b'mod pożittiv ħafna. Dan il-proġett mhuwiex it-tmiem tal-investiment ta' din il-kumpanija f'pajjiżna kif lejn l-aħħar ta' din is-sena mistennija tiftaħ showroom oħra f'Birkirkara biex f'sena tkun investit ma' €3 miljun. Investiment li kien xprunat mill-Mill-Għajnuna li qed joffri l-Gvern f'dan is-settur. Dan huwa grazzi wkoll għall-inċentivi kbar li dan il-Gvern qed jagħti f'dan is-settur tal-industrija biex jgħin l-investiment jiġi lejn Malta. Iċ-ċermen tal-kumpanija Majjidal Sadi innota kif l-investiment barrani f'pajjiżna qed ikun attirat minħabba 3 fatturi ewlenin. The climate, the environment, the support that the businessmen could get from the government. Fl-inaugurazzjoni tax-showroom il-ġdida f'Santa Venera, il-Ministru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona fisser dan l-investiment bħala turja oħra ta' suċċess ekonomiku li hawn f'pajjiżna. Semma wkoll l-impenn tal-Gvern biex ikompli jgħin aktar negozji jinvestu u saħansitra jimirħu barra mill-pajjiż. Dan bil-għan li bħalma bastru l-Fond Monetarju Internazzjonali u l-Kummissjoni Ewropea, l-ekonomija Maltija tkompli tikber.